Bosta miżuri soċjali li l-Gvern fl-aħħar ftit snin waslu biex matul l-2018 naqsu b'mod qawwi dawk il-familji Maltin li ma jaffordjawx iħallsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma jew isaħnu djarhom fl-istaġun tax-xitwa. Dan joħroġ mill-aħħar statistika pubblikata mill-Eurostat li turi li llum hawn inqas minn nofs il-persuni li fl-2013 ma kinux jaffordjaw iħallsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Fil-fatt, waqt li r-rata f'Malta bdiet tiżdied sena wara l-oħra taħt l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista, sakemm laħqet l-14.5% fl-2014, din issa niżlet għal 6.9% fl-2018. Dan ifisser li waqt li fl-2013 u fl-2014 ir-rata f'Malta kienet 4.6 punti perċentwali ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea, ir-rata f'pajjiżna fl-2018 niżlet għal daqs il-medja Ewropea. It-tnaqqis f'pajjiżna kien aktar mid-doppju ta' tnaqqis fl-Unjoni Ewropea fl-aħħar 4 snin. Din l-istatistika tirrifletti statistika oħra li tikkonċerna n-numru ta' dawk li ma jaffordjawx isaħnu djarhom fix-xitwa. Fil-fatt, l-għadd ta' persuni li ma jifilħux isaħnu djarhom illum huwa inqas minn terz ta' dak li kien hawn fl-2013. Skont ċifri tal-Eurostat fl-2013 kien hawn kwart tal-popolazzjoni Maltija li ma kienx fqada lis-saħħa ndara u llum hawn biss wieħed minn kull 13-il persuna li ma jiflaħx jagħmel dan. Ir-rata ta' Malta fl-2013 kienet aktar mid-doppju tal-medja tal-Unjoni Ewropea biex illum ir-rata f'Malta waqgħet għal inqas mill-medja Ewropea. Joħroġ ukoll li l-avvanz li għamlet f'Malta f'dan ir-rigward kien 4 darbit aktar minn dak li għamlet l-Unjoni Ewropea bħala medja. B'reazzjoni l-Ministru għall-Familja Michael Falzon qal li dan l-avvanz kien dovut l-aktar għat-titjib ekonomiku fil-pajjiż li ħalla aktar flus fil-bwiet tal-familji Maltin, kif ukoll ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u tal-ilma f'dawn l-aħħar snin. Fl-istess waqt, il-Ministru tenna l-impenn tiegħu u tal-Gvern li jibqa' jagħmel aktar miżuri soċjali li jkomplu jtejbu l-ħajja tal-poplu Malti wawċi biex ikomplu jintlaħqu aktar nies li għadhom f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.